Dawn il-pitturi marru lura għas-seklu 18 u huma magħmulin minn 25 pannell. Dan il-25 pannell huwa wkoll magħmul minn 47 biċċa ta' njam li ġew maqudin flimkien biex jiffurmaw dan il-friż. Għandhom ukoll isien differenti skont il-lokazzjoni tagħhom ġewwa dan l-oratorju tal-Immakolata Konċizzjoni. Il-problemi prinċipali li sibna kienu 4. L-ewwel nett il-pitturi kellhom ħsara estensiva minħabba infestazzjoni ta' insetti li hija għaddejja żgur mhux ħażin. Din l-infestazzjoni għamlet ħafna ħsara lis-saf tal-injam. Problema oħra kienet illi f'xi żmien dal-oratorju kien hemm infiltrazzjoni ta' ilma kif ukoll ħafna umdità fejn sibna li l-istrat tal-kulur ħafna minnu kien qiegħed jinqala u żoni oħrajn kienu diġà waqgħu fejn hemmhekk ovvjament intilfet il-pittura. It-tielet problema kienet illi l-injam kellu ħafna xquq minħabba wkoll din l-infiltrazzjoni tal-ilma fejn kien hemm xquq illi uħud kienu kbar mhux ħażin, kien hemm ukoll żoni oħra fejn elementi bħal pereżempju frames intilfu kompletament. Ir-raba problema kienet l-estetika tal-pannelli fejn dawn naraw li juru vażuni uħud minnhom b'elementi floreali bħal tulipani jew wart. Fl-isfond naraw scrolli jew arzelli impitrin bit-teknika ta' tromple fejn dawn hemm kuntrast kbir bejn l-isfond skur u dawn il-kuluri vibranti tal-fjuri. Sfortunatament permezz ta' varniċ li ġie applikat oriġinarjament meta saru, dan sfar tħammeċ anke minħabba l-fatt li f'dan il-post kienu jinxtelu ammont ta' xemat u allura aħna ma konniex qegħdin ingawdu il-kuluri kif suppost. Permezz ta' dan il-proġett ta' konservazzjoni u restawr raddejna lura dawn il-pitturi għall-istat qrib ta' kif kienu oriġinarjament u kif ukoll dan il-proġett biex jarrikkixxi dan il-post spiritwali kif ukoll anke l-atmosfera li jagħtu dawn il-pannelli floreali hija sabiħa u attribut importanti lill-Omna Marija fl-istat tal-Immakolat tagħha.